Tnediet konsultazzjoni pubblika dwar regolamenti ġodda li se jirregolaw l-ewwel Park Ġeoloġiku ta' Malta li jinsab fil-bajja ta' Dwejra f'Għawdex kif ukoll l-ambjent naturali tal-madwar fiż-żona tal-Qawra ta' Dwejra. Waqt mixja edukattiva fil-bajja mill-Ministri għall-Ambjent Mirjam Dalli u dak ta' Għawdex Klint Kamilleri intqal li din iż-żona tinkludi numru ta' karatteristiċi ġeoloġiċi u ġeomorfoloġiċi ta' importanza kbira fosthom l-irdumijiet kostali l-blat tal-baħar l-Nensi u l-Widin. Ir-regolament il-ġodda jipproponu li din il-parti fil-punent ta' Għawdex tiġi klassifikata bħala sit ta' importanza ġeoloġika biex tiġi konservata u protetta fin-natural tagħha. Skont ir-regoli proposti l-Kumitat ta' Tmexxija ta' Dwejra se jassisti lill-Awtorità għall-Ambjent u r-Riżorsi l-ERA u lill-Eco Gozo fl-implementazzjoni ta' miżuri ta' konservazzjoni, b'mod partikolari fir-rigward tal-kontroll ta' tniġġis tad-dawl u r-regolamentazzjoni tal-permessi għall-attivitajiet rikreattivi fiż-żona protetta. Dawn ir-regolamenti jinkludu wkoll restrizzjonijiet fuq attivitajiet li jistgħu jaffettwaw il-biodiversità, il-karatteristiċi ġeoloġiċi u l-pajsaġġ ta' Dwejra u l-irdumijiet tal-punent ta' Għawdex. Dajjes fil-qrib se jkunu wkoll obbligati li jitfu dwal bejn nżul ix-xemx u tluħ ix-xemx li fal dak meħtieġ għas-sigurtà abbord tan-navigazzjoni sigura jew għas-sajd. Fil-waqt li n-nar tal-ikkampjar u permess fiż-żona protetta dan se jkun ipprojbit f'żoni ta' riskju għoli fis-sit Natura 2000 fil-Qawra. Il-Ministri Dalli u Kamilleri tennew li l-konsultazzjoni pubblika timmarka pass importanti fis-salvagwardja ta' wieħed mill-aktar siti naturali ta' pajjiżna. Din il-konsultazzjoni se tibqa' miftuħa sa tlieta ta' Marzu li ġej.